Daqs 4 sekli u nofsilu kienet belt assedjata bin-nies imġewħa jistennew li kollox jgħaddi b'wiċċ il-ġid u llum il-belt is-siekta inbidlet Festival Internazzjonali tal-Ikel. Fit-tmiem din il-ġimgħa fil-fost tal-Imdina qed jittella dan il-Festival tal-Ikel minn kull rokna tad-dinja. Fil-fatt dan il-festival infetaħ mill-Prim Ministru Joseph Muscat. L-ikel Mediterranju jiddomina iżda fost il-bankarelli tal-ikel kien hemm anki dak Messikan. Kif jispjega l-kok esperjenza Martin Camilleri, il-kċina Messikana hija waħda l-Maltin għadhom qed jesploraw. Il-Mexican hija xi ħaġa li l-poplu Malti għadu ma bediex forsi jkun daqshekk viċin tiegħu u għadhom tantx kemm hu easy biex inti ssajru. Pereżempju jiena dal qed nagħmel hawnhekk huwa xi ħaġa isek qed tagħmel dik li għajdu la bolognese jew nkella mimli tat-torta Maltija, però bl-spices ninti ssib fil-pakketti tal-Mexican packets li tkun xtrajt. Ma setax jonqos li nkellmu produttur Malti li jkabbar prodotti organiċi fi sqalija u jbieħhom anke f'pajjiżna. Bi kburija għalinna li ż-żejt taż-żebbuġa tiegħu huwa rinomat u rebaħ premijiet prestiġjużi. Il-differenza fit-teknika li nużaw hija li niġbru kollox bl-idej, nimmolixxu nasruh fi żmien 3 sigħat, u mbagħad anke teknoloġija sħiħa ta' kif naħżnuh. Xi ħaġa wkoll li żgur se tolqot lajn ta' dawk kollha li se jżuru dan il-Festival Internazzjonali tal-Ikel hemm imwejjed tal-ikel ta' żmien is-seklu 17. Liam Gawċi minn Heritage Malta spjegalna kif prodott partikolari kien il-bansi ta' dik magħrufa bħala il-farinata. Iċ-ċiċri. Dawn iċ-ċiċri li kienu jitkabru għaw Malta f'ammonti kbar u konna nużawhom f'kollox. Fis-soppa konna nużawhom biex nafġuhom biex nikluhom tipo kif nagħmlu bil-bigilla. Imma wkoll konna nagħmlu il-farinata. L-Italja jgħidu la farinata sempliċement hija li konna nidħnu dan iċ-ċiċri, inġibuh tqiq, iżidlu biss ftit żejt ta' żebbuġa u ilma u din issir qisha bażi ta' pizza biex intuha terminoloġija naqa' moderna.